Erba nilqawkom mal-aġġornamenti oħor miġjub mill-Jubet. Illum is-sebt ġurnata oħra ta' kwarti tal-finali mit-Tazza tad-Dinja Russja 2018. Illum żewġ kwarti tal-finali mistennija, Svezja kontra Ingilterra u l-lejla r-Russja kontra l-Kroazja. Għal darb'oħra ġejti Patrick u Amanda. Mal-Iżvediżi, għażhom minnha, Amanda. Popaj, minn fejk jien Popaj? Popaj, taqbad miegħi int. Le, libsa verament. Sabiħ. Grazzi, grazzi. Minn qed ilbsek? Il-biss tiegħi imma mbagħad ifhimni biex tkompli nissebaħ ftit kelli l-makeup artist Carolina Tart ħaż-żarbun. Ah, si, u żarbun. U żarbun jien ukoll kemm titkun taf xorti. Unti meta ilbsek lilek? Din Karlo sal-setta ta'. Ġifri l-underwear qed itik. Batu la hemm voice l-dieta. Ġifri sponsor ma jidhirx qed itik lilek. Carlos, ismawni mela, Svezja kontra Ingilterra. L-Ingliżi għaddew biżbrix, naħseb illi xorta meritatament. Biżbrix għaliex, kif tafu, Jeremina skorja l-header fit 93 minuta u marwa l-penalties. Jena kif rajt il-penalties ġejjin qed braddejt l-om salib l-Ingliżi għax ma tantx għandhom daqshekk history. Fatti, congratulations, l-ewwel penalty shootout li rebħu, le? Rebħu wieħed fil-Euro kienu, l-ewwel wieħed fit-Tazza tad-Dinja. It's always the first time. Supporter kellhom tal-Kolumbja. Għal-minettajti. Mela ma rajtux il-Maradona bil-Gate tal-Kolumbja. Il-kommedjant. Kommedjant? U pastas. U pinnur palek. Pinnur palek daqqażhom mal-Iżlanda, daqqażhommejt mal-Kroazja, daqqa mal-Russja. Kull min għandu bandiera bajda ħamra u blu, żammejt miegħu. Se nistennew u naraw. Fejjem il-flus immur jien taf. Mela, għajduli il-predictions, kif ħan ilabu il-bet il-lejla? Svezja Ingilterra. L-Ingliżi naħseb li jibqgħu draw sa 90 minuta u mbagħad jerbħu fil-extra time. Mela nilabuha draw u inti. Svezja, Ingilterra, kif sena l-abwa? Jena kontra qalbi din id-darba ser ikolli nżomm mal-Ingliżi u għas-sempliċi raġuni hija personal revenge minħabba li qalgħu Italjani. Mela għax ma nagħmux biċċa xogħol. Nagħmluha illi minkejja li Amanda tajt draw u inti tajt l-Ingliżi, nilabu żewġ karti, waħda minnhom imma naħseb li iktar tella flus nilabuha rebħa l-Ingliżi u magħha nagħmlu li l-Ingilterra jkollhom most corners fid 90 minuta. X'taħsbu? Dem tikkumplika l-affarijiet. Mhux tikkumplika, kif titella daqsxejn, titella daqsxejn flus, titella daqsxejn rebħ. Mela kwarti tal-finali l-oħra li għandna l-lejla f'dan is-sebtu nofsinhar, Russja kontra l-Kroazja. X'taħsbu? Jiena naħseb ir-Russa impressjonawni għalkemm fil-possess kienu Spanja, ir-Russi finalment issapportew u bektawhom ir-riżultat u ħarġu rebbieħa. Jiena nasal biex naqbel miegħek, naħseb illi tittara l-Kroazja wkoll, ġifieri, dejjem kien tim illi s-sora lob sabiħ ħafna u jiena naħseb illi ħajaslu sal-finali Kroazja u panejt illi d-darbi jerbħu l-Kroazja. Fimni, huma żewġ timijiet li kapaċi jiskurjaw. Ġifieri Kroazja għandhom quddiem sotu tajjeb ħafna u faċilment jafu jmorru għal gowl iktar faċli mir-Russi bħal Mandzukic u Modric u Perisic. Però r-Russi jafu jibatu ftit, ġifieri għalhekk naħseb li l-Kroazja jibdew bħala favoriti. Granted, naqblu. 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 Naqblu wara 25 ġurnata, 25 programm. X'kienet taqbel waħda miegħi? Naqblu, għax peress li l-Kroati poġġewni bħala ambasċatur u min nieħu ħsieb is-supporters tagħhom. Is-suspettaj. Ma dam inti ma nixilekx tikkonvinċija bħala supporter. Ġejbi. Di mini, mini di? Darba di ġibu għamana di. Dentu għabandira mentana di. Ġibtila, kif fa l-bandira? Fa l-istess kuluri u għamme uħlu la beġ fil-nofs di, entu jela di. Musmani, musta tinduna di jekux Russija u mal-Kroazja. Ma għaj provaj ċempel. ċempel il-marana dal-għazir Russija. Ismawni, dejjem kontenti, supporters kolla warajk, basta jkollhom il-kulur abbjat, blu u aħmar. Dejja warajk is-supporters, bla linja. Bħalek da, bla sens fuq tal. Bla linja, ismani. Kif ħa naqdu għad il-logħba? X'se nilabuha? Nilabuha over imma rebħa l-Kroazja? Tija rebħa l-Kroazja kważi ċert sa 90 minuta. Mela win il-Kroazja. U by the way, stenna l-marta tiġi, ħabi. Ma narawx bda l-flok, ejjek x'finna daqsxejn dak is-sufqari ma ċaw it-tabella tal-sponsor. Tal-aħħar jkolli nħallsu da. Kienu tal-Marks & Spencer da. Sabiħ, imma smani, għajafu li l-aġġornament li jmiss ħajkollok neħi. Teleshopping għabel di għadha l-feature. Isma, għallek mit teleshopping. Dak ma jizistix għawet fuq il-Facebook. Mela, l-istiħat għaxrek Marta,
U l-lejla daw kolla li jixtiqu jihdu il-merchandise tal-Moltko u jiltaqgħu mal-modelli tistgħu tmorru District 5 b'Zabuġa fejn il-pitch tal-water polo. Li f'di game ma jubet. Flying Header, Sandro! Jubet tirringrazzja lil Luxonas Rabat Asset Caroline Makeup Artist Zebuċ għal-makeup Hair for Man tal-Mosta u l-Fgura għax-xar ta' Sandro Paxana tal-Furjana għax-xar ta' Marta u Marks & Spencer għal-ħwejjeġ ta' J.D. Patrick.